Inċident li possibilment seta' kellu konsegwenzi traġiċi. Ma tallimna assolutament xejn mill-iżbalji tax-xhur preċedenti u kieku kien hemm xi ħadd taħt il-bini konna nirriskjaw fatalità oħra. Dawn huma ftit mill-kummenti b'reazzjoni għal dak li Shadow Minister Mark Anthony Sammut żvela li seħħ fiż-żona industrijali ta' Bulebel, żona li taqa' direttament taħt ir-responsabilità tal-entità governattiva Indis Malta. Il-każ seħħ għal-ħabta għad-disa ta' tlieta filgħodu meta parti minn faċċata f'sit ta' kostruzzjoni ċediet minħabba dak illi b'mod ċar qed jidher li huwa bini mhux magħmul kif suppost b'kummenti jisħu li donnom kienu qed jibnuh bil-briksit tal-Lego. Mill-ewwel indikazzjonijiet jidher li l-briks ma kienx mimli bil-konsegwenza li meta kien qed jingħata l-konkos dan daħal bejn briksa u oħra u ċeda l-isfel. Fortunatament dak il-ħin taħt il-faċċata kien hemm biss vettura u mhux persuni li setgħu faċilment weġġew b'mod mill-aktar serju. Intant, sorsi li tkellmu ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet qalu li l-briksiet ma kinux imregbin, iżda magħmulin ishom bċejjeġ tal-jigsaw puzzle. Bini deskritt mill-esperti bħal wieħed magħmul bla doġġ b'riskju ta' periklu qawwi. Fil-waqt li allegatament persuni li marru fil-post fosthom uffiċjali ta' Indis Malta spjegaw li l-aħjar li kienu jħallu kollox kif inhu mbagħad jaraw l-għada il-ħadid u l-briks iperpru marrieħ. Intant, Net News u infurmat li uffiċjali tal-OHSA ġew imsejħa fil-post aktar minn 24 sija wara.